Minkejja lajta tal-Partit Laburista aktar minn 8 snin ilu li se jiġġieled il-korruzzjoni qed ikun aktar evidenti li l-Partit ta' Roberta Bela beħsibu jkompli jagħmel minn kollox biex ma jiġġielidx din il-pjaga. Tantu hekk li wara xahar u nofs Abela għadu ma talabx lil Edward Zammit Lewis jirriżenja u minnaħa tiegħu lanqas il-Ministru nnifsu m'għandu f'moħħu jirriżenja mill-Kabinett. Aktar minn xahar u nofs ilu kien żvelat li Zammit Lewis kien jikkomunika mill-qrib ma' Jorgen Fenek li huwa akkużat kompliċità fl-assassinju ta' Defni Karwana Galizja. Fost l-oħrajn Zammit Lewis kien qal ukoll li dawk fil-Kabinett Laburista huma tfal u pożi kif ukoll li l-Laburisti huma ġaħan. Komunikazzjoni li saret wara li kien ħareġ fil-pubbliku li Fenek u sit il-kumpanija 17 Black. Iżda wara daqstan ġimgħat minn meta ġie żvelata r-rabta mill-qrib ma' Jorgen Fenek, Edward Zammit Lewis qed jibqa' jgħid li mhux se jirriżenja. Ħar żmien sarx darbi tar-riżenja tiegħek minħabba l-biberija ma' Jorgen Fenek. Taħseb li għadha tenibbli l-pożizzjoni tiegħek fil-Parlament? Jiena l-ewwel ħaġa mhux se nirreżenja. Minflok il-Ministru ipprova jserraħ ras in-nies li kull min qed ikun abbinat ma' xi korruzzjoni qed ikun arrestat. Wettu zero tolerance għal korruzzjoni, naħseb li nat minn snin nisimgħu każ wara ieħor. Kas wara ieħor li qed jitresqu n-nies il-qorti. Minn dakinhar li kienu żvelati ċezz, il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Governanza sparixxa minn kwalunkwe attività pubblika. Tant li l-medja kellhom bżonn jistennew joħroġ mill-ewwel attività pubblika li attenda liha fl-aħħar xahar u nofs. Iżda meta mistoqsi direttament dwar dan, Edward Zammit Lewis ċaħat li qed jaħrab il-medja. Għalfejlek xahar u nofs ma titess. Xahar u nofs ma jiena nmur il-Ministeru kuljum u naħdem kuljum għal ġid tal-pajjiż. Il-verità hi li fl-aħħar snin kienu diversi l-esponenti tal-Partit Laburista li nfexxew f'attakki diretti fil-konfront tal-Kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika. Fosthom il-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield, l-ex-President tal-Partit Manuel Kuxkiri u l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmenu Abela. U issa biex jagħti xtur sħabu, il-Ministru Edward Zammit Lewis ftaħar biss li dan l-uffiċċju inħoloq mill-Gvern. Ministru, għalfejn kellu jkun il-Kummissarju tal-Standards biex fl-aħħar forsi ħadd tagħmlu xi ħaġa. Ma rispondejtniex, kollega. Meli ħan irrispondik, il-Kummissarju tal-Standards għamlu il-Partit Laburista fil-Gvern. Sa dan it-tan Zammit Lewis baqa' joħroġ u anke għall-eks kollega tiegħu fil-Kabinett Rozjen Kutajjar u minkejja r-rabta ta' bejnietom u qed jgħid li ma jarax konflitt ta' interess meta ddefendiha. Grazzi toħodux nifhimni. Weġibtkom toħodux idbri. Jekk għandek xi domanda għajda ħanajdilek betox tiġi warajja. Ħabba tal-Standards Committee. Fil-każ ta' Rozjen, li hemm Jorgen Fenek involut. Ara, il-persuna ndagata f'dak il-proċedura hija Rozjen Kutajjar. Naqblu dik il-persuna fuq allegat surtetika. Jiena dejjem servejt fuq dak il-kumitat jekk nara li jkun hemm konflitt ta' interess naf x'għandi nagħmel u ċertament mhux se tgħid li intu xi ħadd toħroġ nagħmel. Weġibtek tajtek ir-risposta. Grazzi. Dan kollu fost każi ġodda ta' korruzzjoni li ta' spiss qed ikunu żvelati mill-medja bil-Partit Laburista ta' Roberta Bela jagħmel minn kollox biex jiddefendi lil dawk li jkunu direttament involuti.